Ġesu imbagħad qabad iċanfar bi sħiħ li bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik Korazin, ħażin għalik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li wrew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U inti Kafarnaum, taħseb li se titolla sas-sema? Sal-iħnet qatt tinxteħet? Għax kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma, kieku għada wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej, tifkir lilek Kristu. Li kieku Ġesu kellu jżur lil pajjiżek u lil komunità tal-parroċċa tiegħek, x'kien jgħid? Kien iċanfar u jwiddeb bi sħiħ bl-istess mod li għamel man-nies ta' Korazin u ta' Betsajda? U inti, kif kont twieġeb? Kull fejn Ġesu mar, u wera b'dak kollu li jagħmel kemm Alla jimpurtah mill-bniedem. Korazin u Betsajda dbirku għax żarhom Ġesu Alla nnifsu. Huma semgħu bl-aħbar it-tajba u esperjenzaw il-ħidma meraviljuża li Ġesu għamel għalihom. Għaliex Ġesu kien qalbu sewda u rrabjat ma' dawn in-nies? In-nies li semgħu il-Vanġelu, ħafna minnhom baqgħu indifferenti. Ġesu ċanfarhom għax ma bidlux ħajjithom. Il-konverżjoni li xtaq minnhom Ġesu kienet tfisser bidla tal-qalb u tal-mod kif wieħed jgħix. Il-kelma ta' Alla tagħti l-ħajja u s-salvana mit-telfin ta' ruħna u kif ukoll ta' ġisimna. Ir-rabja ta' Ġesu ilejn id-dnub u kull ma jfixkinna milli nagħmlu r-rieda ta' Alla. Bimħabba jsejħilna biex nimxu fit-triq tal-verità u tal-libertà, tal-grazzja u tal-ħnina, tal-ġustizzja u tal-qdusija. Inti tilqa' l-kelma tiegħu bil-fidi, bla dubi u bla indifferenza. Tħallija tibdillek qalbek u l-attitudni tal-ħajja tiegħek. U Alla l-aktaroli, dawwal id-dlam tal-qlub tagħna u għatina fidi vera, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatina dak li hu qaddis, l-erf tiegħek u l-arfin tiegħek innifsek, ħalli nkunu nistgħu nwettqu b'mod komplett ir-rieda mqazza tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.